Intom preparati għal program ieħor ma' Nicolo & Co. Illum nammetti għandna personalità miegħi li ili ftit ma nara filli konna naħdmu ħafna flimkien filli f'daqqa waħda jisna hekk tajna daqsxejn il-kuntatt. Imma bħalma jgħidu su kulħadd ikompli bil-ħajja tiegħu hux vera. Imma kuntent ħafna li qalt li iva mill-ewwel xi nistaqsik iżda sabiex tkun guest tiegħi propju hawnhekk waqt ma' Nicolo & Co. Dejjem infakarkom sabiex titlu fil-paġni tal-medja soċjali tagħna minn hemmhekk tkunu tistgħu taraw ħafna ritratti filma. Affarijiet li jiġru behind the scenes ukoll, aħna għandna TikTok, Instagram u anka il-Facebook page tagħna u minn hemmhekk ukoll tkunu tistgħu terpu ħafna u ħafna rigali ta' kuljum. Ir-rigali tafuhom dejjem nkantellawhom fuq il-paġni tal-medja soċjali tagħna għalhekk tajjeb illi dejjem timxu mad-deskrizzjoni biex tkunu eleġibbli sabiex tirpu dawn ir-rigali kollha. Mill-ewwel issa ħammur naraw l-ewwel feature tagħna fejn se nkunu qegħdin naraw x'ġara bħallum f'din id-data matul iż-żminijiet. Tlaqna. Imma kif kuljum issib li ġara xi ħaġa interessanti hux? Illum 15 ta' April u ħafna jafu b'dan li se ngħidilkom. Però żgur mexxtux għax kieku għandkom 112 sena. 112 sena ilu fl-1912 għereq Titanic. Bastiment enormi li għereq fl-Atlantiku. Sfortunatament mitu l fuq minn 1500 persuna. Ħajma ja ħasra. Kemm kien mazza Leonardo DiCaprio? Fil-film mhux. Wija, dan issa kiber. Insomma, kif qed insemmu lil Leonardo? Għandna Leonardo ieħor li se jissemma f'dan il-filmat għax għandu l-berdi. Dan huwa l-pittur Leonardo da Vinci. U taf min għandu l-berdi wkoll? Kantanta, attriġi, modella, Samantha Kerim Fox. U ma ninsewx ukoll l-Emma Watson, attriċi famuża li ħadet sehem f'Harry Potter. 13-il sena ilu fl-Alabama fl-Amerika kien hemm rekord ta' 45 tornado f'ġurnata. Min jaf x'ħerba ħalla warajh. Kosux min jaf min kellu l-ħwejjeġ fuq il-bejtek. Nixfux. U kif qed insemmu l-ħwejjeġ? Intom tħobbu taħsluhom? Jekk le, illum ħudwa off, għax illum 15 ta' April hija d-data tal-National Laundry Day. Aħna hekk, ma naħslux ħwejjeġ bekk inkunu qed niċċelebraw din il-ġurnata. Isma però, inti tħobb tinġi? Għax għal dawk li jħobbu jpinġu, illum hija World Art Day. Dan kien kollox min-naħa tiegħi. Jiena Amanda, narakom dal-boħra. Lura fl-istudio ta' ma' Nicolo & Co. Issa wasal il-ħin sabiex nilqa lill-personalità tiegħi. Drum roll, Eleanor Cassar! Ara xi ġbilanna! Hello! Kemm it-nuħu gol sa ġantik tani għajek strada ħi. Għazmena tuħu gol jek strada. Anka jien, Have a seat, tell, have a seat. Jek ti t-tressa eżat, proset, jiexi ġmil ftaħna. Xizmi ta' kanzonetta ħafna. Mela jina ek il-worship songs vera, vera saru joġbuni. U fil-ħodu, vera, ta' demin umxu waħda differenti, jek għaxettin il-grinta. Għal-ġurnata. Jek ma tibdix bitfaħħar lil-mulej kif titqum. Veru, veru. Din hija goodness of God, xek, vuċi tiegħek ovvjament. Imma m'inhiex ukoll li rajna daqsxejn kanzunetti min-naħa tiegħek, elf iż minn light. Ekku, ekku. Hekk għandi dik il-ħeġġa kbira biex nfaħħar lil-mulej u xek. Hija xi ħaġa sabiħa mens li lili tagħtini soddisfazzjon kbir. Ekku. L-mulej tagħni dan it-talent jiena ħanfaħru bih. Ekku, grazzi għalih wara kollox dat talent. Grazzi għalih. Eżatt, eżatt. Min jixtieq jisma' aktar hekk minn daw il-kanzunetti tiegħek hekk, ovvjament. Jiena ra hemm forsi kif intu tgundunaw in-nies fejn fi żmien il-ġimgħa mqatza ħriġna dwet jiena u Glenn Vella nsellimlu minnha. Konna ħafna ma naħdmu flimkien u din kienet id-dija sabiħa mens inħorġu worship song flimkien jisimha I Speak Jesus. Jistgħu jarawha on YouTube għandna l-video tagħha u ntlaqtet ħafna sabiħa minnha. Eżatt. Kif ukoll mbagħad għall-Easter jiena ħriġt kanzunetta oriġinali tiegħi minn Philip Vella u Joe Julian Farrugia nsemmilhom minnha wkoll. You Are The Glory. Original video call originali, fail video call, ħajkun għet jidru t-fajl ti għaj. Xiħle! Għet jidru sef dan il-video. L-ixtaqt, nir-ingrazzja li l-mulej, l-speċi li tani, l-familja.
Gburija, għuis, bija. Muxek, muxek, ovvijament. Għalla volja, konnina daċi ma narak fuq il-television, imma Elinor ma waf iċel. Ol kompleta d-dija. Ifem, imna la sewax, uwa ħasra ninti l-fuvuċi bħal dik. Tkun ġo fik, jisek bla ma trit, tħedġeġ biex tamen xaħġa. Veru, veru. Dejna mill-ħjar. Ekku, isma El, ħan nitkelmu daċxejn dwarek, jissa, għalli sta jkun għadak għadek tħobba ċikolata? Ħafna. Skont tajt meta kont żgħira. Dirri Tiftaħ fabrika ta' ċikolata. Dajt kem tħaċi la' l-fabrika għad maġit. Għadda ma' fsaħni xa xmiss prova bli għet nikluwa mit ċikolata. Għadda ma' fsaħni. Palmi limonka. Eżat, palmi limonka. Xieħle, wim, ma' tan konu zari konna dawek. L-idea. L-innoċenza, u l-innoċenza. Veru, veru. U l-ewel kanzonetta li għad kantajt għalu li kienet Tamer Spiteri. Little Child. Jena minn meta bdejt nara dan il-fenomenu ta' festival, tifla żgħira, l-ewwel irajt il-Mary Spiteri. Sewwa. U tista' tgħid kif fuq xejtu għarajha speċi b'dik il-vuċi, b'dak il-belet sabiħ, minn għall-belet inħobbhom ħafna. Ekku. Vuċi kbira. U xtaqt nomila, tifla ta' xar snin. Sitt snin, għalti l-mama, kelli. Iva, iva, oftok, sorry, sitt snin għalti. Sitt snin, u meta bdejti provaħilhom id-dar. Bdejti provaħilhom u kantajta ċentru parrokjali l-lum skena l-uqa. Fej trawimt u kabbart it-talenti għajemmek, jena tista' tgħid. Ekku, ekku, għalu li mill-ewwel xejn kienu semgħu, għalu l-aħwa din, speċi ta' in-noti kollha f'posthom hemm it-talent hemmek. Ġifiri mnalla kienet il-kanzonetta li til-ċajt ta' Mary Spiteri, tiskanta. Tiskanta. Umbat ovvjament, il-mama kienet id-daħlek f'ħafna kompetizzjonijiet, għax inti għamilt ħafna u tħalġu ħafna. Ħafna kienet toħroġni kun najta ħadd il-mami, il-mama ma' suq, xallura kollox tal-linja. Jaħasra. Kull hotel li kienu kun hemm, festivals kien toħodni miskina. Tad minn hawn nirringrazzjak u ma kien ċi. Mhux hekk, mhux hekk. Ifhem huma jkunu il- Kienet gost il-mami, il-mami kienet laxqa tagħha. Mhux ovvja jew ikollok tifla u kienet kaxkar il-festival. Festival ġifieri. Eżatt, le, xi ħaġa sabiħa wkoll. Tajb li nirrikonoxxu wkoll għax huma jishom jibnulna dal-pedament jiggrazzja lihom. Taraġ nirringrazzja speċi tilajtu pass pass speċi. Importanti ħafna mhux hekk. U tiftakar darba jel ħanibqgħu fuq il-kant ukoll kont qiegħed tkanta fis-sajf u rajt wirdin fuq il-palk. Kont lejla sajfija, tifakar ma nofx kien. U kont tinkanta ħi. Kont tinkanta. Aħwa ħi kombinazzjoni. U nara hekk tila ħelwa ħelwa. Mamma. Tħares lejja. U jiena all right, ħanersaq law u tiġi ħdejja, ħanersaq lem u tiġi ħdejja. Kelli nieqaf inkanta, tilhom skużawni, tilhom xawirdina fuq il-palk u ma nistax nibqa' nkanta. Ovvja, u ma tibża minnhom inti. Ħafna u dewuni ħanejdu hekk. Terġa' ġifier kont tibża minnha allura hemm fil-fatt qalulex bdew jaraw kif. Ma ma nidejjax pereżempju nkun waħdi nagħmel dak il-kuraġġ u nipprova noqtola. Mhux hekk. Fint? Mhux dak it-tip li naqbadu nitlaq mid-dar. Imma dejjaqni, dejjaqni. Eżatt, u għalmenu tagħmel il-kuraġġ. Nagħmel ara kuraġġ. L-aqwel dawk li ma jtirux, dawk li jtiru huma perikolużi ħafna lija. Ara jiena ma jdejqunix il-wirdien, imma ovvjament ma rridx nara wirdien attiru ġejja lejja. Dik tal-biża' ħafna. Eżatt, eżatt. Lil għaluli wkoll iddum ħafna taqra filgħaxija u mbagħad tispiċċa torqod. Dar-raġel u naħseb biex ir-raġel joqgħod joqgħod. Nsellmulu l-karta, nsellmulu. Għax waqt li naqra tintilef u allura tibda. Tibqa' għaddejja, ma tfilhom ma tqumha jiena għel ja ħasra. Qum naqra mċempla. Għax ikunu domna naqraw filgħaxija sewwa, ikunu domna naqraw. Ilqumu naqra. Eżatt, eżatt. Għorġ il-okmini, ħabba tfal għall-iskola. Muxek, muxek. Ma tistax tibqa. Ħankunu din nitkellmu del waqt ukoll anke wara il-waqfa qasira ta' riklami dwarek bħala mara ta' dar, ovvjament inti mara ta' dar ukoll għandek li tfal x'tuħsib lir-raġel. Tituħu ħsieb ukoll. U ser ikunu qegħdin naraw ukoll partijek fil-Mazzajr. Iva. Ta' waħda mill-aktar kanzunetti li naħseb li ħafna nies baqgħulek baqgħu semmulek ukoll. Però wara riklami baqgħu hemmhekk.
Lura l-programma Nicola & Co jgħat mal-kantanta Elinor Kassar konna inna ftit ma naraw kiel allura jekk qed nerġgħu nġeddu daqsxejn il-memori. Eżatt, eżatt. Isma' konna din nitkellmu wkoll għax inti mara tad-dar għandek tliet tfal, jiġifieri ara kemm għandek x'tagħmel id-dar. Ikun hemm naqra x'tagħmel. Kemm għandhom żmien it-tfal. Mela Krista Maraja għandha 7. Benjamin Rocco għandu 5 u Andrea Scarlo għandu 3. Kolla kemm huma b'żewġ ismijiet. L-abdejna hekk kellna nispiċċaw. Sewwa, sewwa. U xi ħaġa interessanti hija li kull bej persuna oħra bej tifel u ieħor hemm sentej. Tista' tgħid b'mod Benjamin għal Andrea sem inqas. Hemm inqas sena u nofs. Saġek. Ekku, id-dar ikollok kaos jew bit-tfal. Tejt ikolli. Ma tix tiġi ju. Ma nimmaġinak stajja timma jien hel jew. Efimni, taqbel xi kultant. I'm a human. Mhux hekk, mhux hekk. Speċi, efimni, ma mbagħad qed nipprova nitgħallem nitkalma aktar. Ekku, anke ħabba l-vuċi hel hija. Iva hija. Nidu noħduh sieba sewwa. Le, ma it-tfal naħseb iktar importanti li tfehmhom milli tajjat magħhom. Tfehmhom u turihom li qed jagħmlu ħażin, speċi ejja nagħmlu t-tajjeb milli qed tagħmel. Eżatt, u hemm xi ħadd li forsi qed juri jekk li jixtieq ikompli fuq il-linja tal-karriera tiegħek. Tifla tiegħi tħobb ħafna tkanta, drama wkoll. Wow. Noħodha fejn titgħallem ukoll, noħodha titgħallem il-kant ukoll. Issa tarajji, jiena moħan nisforza lil ħadd, speċi dik li xtaqgħeti. U imma tifla tiegħi mbagħad għandha l-arti fija. Tħobb tpinġi, speċi l-arti bħali, jiena l-arti kollha nħobba, tpinġija, drama, l-kant, is-sfin, kollox għamilt meta kont żgħira. Tipprova kollox u mbagħad tara l-wej tagħha fejn tixtieq tmur. Eżatt, eżatt. L-importanti li ovvjament inti qed toffri l-opportunità li jisma' jekk inti tixtieq titħol dawn l-affarijiet. I mean għandha lilek persuna li taf kollox eżatt fejn jidħol il-mużika, eċetera, taf kif jimxu dawn l-affarijiet. Ma jiena persuna li aħjar noħodha xi ħadd iktar professjonali li jkun jaf kif għandu jallima, milli jnejna ħafna jien ta' ma jiena bniedma hekk, speċi jekk hemm xi ħadd li studja kif għandu jgħallem, jgħallimgħu. Sewwa, sewwa. Kieku jkolli ngħidlek hekk l-aktar kanzunetta li baqgħu nisemmulek in-nies. Hiju, kull fejn immur dik il-kanzunetta inti mhux taħin. Veru, dak kien Malta Song for Europe tal-2005. Ma stajċ nemmen x'in għamilt ir-riċerka 2005. Kemm kbirt. Veru, veru, jiena raw biċċa flimkien, ħana raw biċċa x'veru nħu gost. Illa ħafna, imma għal kif ħabba tnejt, meta nkanta dejjem emozjonali, sew għax it's a prayer, jew fija klim sabiħ, fija klim ta' messaġġ. U laqtet ħafna qlub ta' nies, eh? Veru. Issa din is-song ġiet l-għaxar post. Ġifieri jekku, imma dakinhar kien festival fenomenali. Hemmhekk minnalija kien hemm Olivia Lewis b'deja vu dakinhar. Kien hemm ma nafx Angel ta' Kjara. Kien hemm ħafna diski żbieħ kbar. Imma eħe, u niftakar kien imbagħad kienet infatt fuq radios, il-radios intuġbot ħafna. U rixta bil-Malti wkoll, eh? Rixta bil-Malti wkoll, għax dik bad ħadsem fija musical f'skenelu u nsemmu l-Patri Ġwana Bela hawnhekk. Kien kitibili bil-Malti, speċi u għamlet hit ukoll speċi bil-Malti ntuġbot ħafna. Veru, veru. Hija kanzunetta ma għax kważi kull kantant ikollu kanzunetta li tibqa' abbonata miegħu, tagħmel x'tagħmel wara. U din baqgħet kanzunetta li tibqa' tissemma miegħek ukoll. Vera, vera. U anke fit-tiġijiet pereżempju jisemmu ili ħafna. Jiena kont it-tieġ tan-nepotija tiegħek u x'in kantajtilha, kont fuq quddiem tal-knisa xi ġmiel. Vera ħadd gost immens. Tal-basa biha. Immens, ekku, ekku.
jina smajtu koll li il-frottu li kelli kombinat flimkien dat senowno għall-Eleonor Kassar. Senowno, fil-pizza speċjalment. Fil-pizza, per eżempju, li l-Eleonor zgur mux ħataraw għati kol Hawaiian. No way. Laqas selis, per eżempju, tinix passolina. Vera jew, għat ma kien per eżempju selit bit-tuffiħ, taf kien jagħmel tajjeb. No. U lanqas per eżempju, dal-ġilata u kollu frott. Sewa jkun bil-konfettura, anka tradizzjonali Malti. Dejni, dejjaqni, ġifiri. Il-laħwa u koll. Provajta konfettura u dejjem. Ma rittix. Sewa. Ġismi ma jridu. Konfettura. Ma mux għax ma xobbux biss, ma laqas ġismek ma jridu. Ek, nkal dak il-laħam li jamluħ bil- ċerta frott, jew jamluħ bil-passolina, u ek. No, I'm very sorry. Ma jimpurta, xinu għallura l-aktar ekki kell favoritti għak? Seafood. Oh, xieġ min, kam il-hobbu. Hout, prawns, arnit, ġmil bi. Ajdli, isma zaħi xieġ gerger. Passjoni. Vera, vera. Inħobbu ħafna. Mbata jim laġin, laġin minn ma jħobbu. Hija mediterrani, juwa, għanna mediterrani, jekku. El, għaddinna l-ħin diġa. Vera, għadbost nitkellem miak. Grazzi tal-li għacċetajt l-istadina tijaj. Grazzi lilek. Jina unu li kolli l-Eleonor Kassar fuq il-program tijaj. Ġifiri, grazzi minn għal. Grazzi ħafna, grazzi. U pala ringrazzjament għankun u għattintu kukol daqxejn rigali, grazzi għal-sponsors, għandek olla chocolate and vanilla cereal, grazzi għal-Poland Waters, serinti kukol ktib minant Horizons, pjanta grazzi għal-Innovative Greens, għandek din il-fujħa ta' ditta Parigi, grazzi għal Poland Waters, u għandek ukoll dawn is-sapun mamulin bl-idejn b'gredjenti naturali grazzi għal Forescent. U san nara Eleonor jew waħda hekk daqsxejn bil-vjola differenti jew inkella waħda daqsxejn iktar hekk bil-blu, bl-abjad, eċċetra. Li ma tixtieq. Il-vjola, mela dik hija tiegħek grazzi wkoll għal Forescent mill-qalb, mill-qalb. Nirringrazzja wkoll lil dawk li jieħdu ħsibi ta' kuljum sabiex ovvjament ikunu nistgħu ntellgħu dan il-programm għal xari grazzi lil Hair by John Nokka Zoppardi, liżmin Bet Wellness Studio għal kura ta' wiċċi bi prodotti dermaloġika, grazzi li Chic Med Aesthetics, Makeup Factory by Diane Nikolic, Vigo Menswear għal ħwej HTI u grazzi u koll il-Matteus Grasso minn A New Better Life li juħsib il-fizika tijaj. Dakin kollox li kena preparata likom l-appuntamenti għal makom dejjem wara l-aħbarijiet tas-7 u nofs propju għawnek fuq 1. Il-lejla tajba.